Tajb tinqari wamħut mill-ittra lill-Ebrej, kapitlu 10, l-ewwel 18 vers. Għax il-liġi għandha biss dell tal-ħwejjeġ tajbin li ġejjin, mhux il-forma nfissa tal-affarijiet, allura qatt ma tista' bl-istess sakrifiċċji li joffru kontinwament kull sena jipperfezzjonaw lil dawk li jersqu biex jagħtu qima. Altrimenti ma kinux jedew milli jkunu offruti la darba minħabba li l-qejjemin la darba huma purifikati ma kien ikollhom iżjed ebda kuxjenza ta' dnubiet. Iżda fihom hemm tifkira kull sena ta' dnubiet. Għax huwa impossibbli li d-demm tal-barrin u tal-bdabat ineħħi d-dnubiet. Għaldaqstant hu dieħel fid-dinja jgħid sakrifiċċji u offerta ma xtaqx, imma ġisem ippreparajt li. Debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-dnubiet ma kinux jogħġbuk. Imbagħad ara ġejt. Fir-roll tal-ktieb u miktub dwari biex nagħmel ir-rieda tiegħek u Alla. L-ewwel jgħid sakrifiċċji u offerti u debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-dnubiet ma xtaqx u lanqas kienu jogħġbuk li huma offruti skont il-liġi. Imbagħad qal ara ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Jabolixxi jew ineħħi l-ewwel wieħed biex jistabbilixxi t-tieni. B'din ir-rieda aħna mqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. U kull saċerdot bil-wieqfa ta' kuljum jaqdi u joffri sikwit l-istess sakrifiċċji li jistgħu qatt ineħħu d-dnubiet. Imma dan wara li offra sakrifiċċju wieħed għad-dnubiet għal dejjem poġġa fuq l-eminja Alla. Għalli ġej jistenna sakemm l-edewwa tiegħu jitqiegħdu mirfes għal saqajh. Għax b'offerta waħda ipperfezzjona għal dejjem lil dawk li qed jitqazzu. U l-Ispirtu Santu jixdilna wkoll għax wara li kien qal dan huwa l-patt li se nagħmel magħhom wara dawk il-jiem jgħid is-Sid, inqiegħed il-liġijiet tiegħi fi qlubhom u fuq moħħhom se niktibhom imbagħad jissokta jgħid u d-dnubiet tagħhom u l-legalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx iżjed offerta għad-dnubiet. Amen. Hija ndradu kif ġi pespes f'udnejja li dal-qrajna kien il-pass favorit ta' ħuna Tumas u bir-raġun li hawnhekk il-qalb tistriħu xejn. Hawnhekk il-qalb titenna għaliex għandna dikjarazzjoni solenni sabiħa immensament kif il-sakrifiċċju ta' Kristu huwa pivotali, huwa il-pedament sabiex il-ruħ tagħna tant imsawta u tant mikduda bid-dnub issib il-paċi tagħha bil-sakrifiċċju tal-Kalvarju. Alla jridna nħarsu l-Kalvarju u naraw fih il-ġmiel u s-suffiċenza kollha tiegħu. Għaliex għal ħafna sekli ta' snin Alla kien derra lill-poplu tiegħu lill-Iżraeliti sabiex l-ewwel fit-tabernaklu mbagħad aktar tard fit-Tempju f'Ġerusalemm kienet xena komuni ħafna illi jinġibu l-annimali, diversi annimali biex ikunu sagrifikati fuq l-artal tal-Alla. Fatti, xi nies li qraw it-Testament il-Qadim jgħidu di biċċerija. Ħin kollu. Huwa kkalkulat illi fil-ġimgħa tal-Eid fl-antik, meta kien għatem it-Tempju, kienu jinqatlu ma' 300,000 ħaruf. Tistgħu timmaġinaw 300,000 ħaruf illi jinqatlu mingħajr ebda riżultat fejjiedi. X'kien qed jinkiseb? Ċertament Alla hekk kmanda l-Mosè u taħ id-dettalji kollha tal-offerti kollha, 5 offerti differenti tajjeb u kellhom il-festi speċjali fejn jerġgħu jinqatlu aktar. Frattant, xorta waħda dawn il-sakrifiċċji kontinwi ma setawx jaqalaw aċċess quddiem Alla. Ma setawx illi il-poplu jersaq quddiem Alla fihom infushom l-awtur jgħid illi għax huwa impossibbli illi dem tal-bdabat u tal-oġġiela ineħħi d-dnubiet. Mhux ħaġa li nifhmuha u naħseb jien anke n-nies dakinhar kienu jifhmu illi d-dnub tiegħi, il-ħtija tiegħi quddiem Alla se titħassar għax ħaruf ġie maqtul fuq l-artal mhux vera. U l-awtur jagħtina r-raġuni għal dan, jgħidilna li l-liġi kienet biss dell
tal-ħwejjeġ tajbin li ġejjin. Tajjeb Alla kellu jagħmel il-kapulavur tal-grazzja tiegħu billi jagħtina lill-ibnu ma frankielux imma ta' ħalina l-koll. U allura ħajsir is-sors line ta' kull barka oħra li Alla għandu għal uliedu. Allura il-liġi, l-affarijiet li kienu jsiru fit-tempju, kienu biss del ta' ħwejjeġ tajba li ġejjin, mhux il-forma nfisha tal-affarijiet. Allura qatt ma tista' bl-istess sakrifiċċju li joffru kontinwament kull sena jipperfezzjonaw il dawk li jersqu. Dan tista' għandek del ta' kwalunkwe ħaġa u tagħmel munzell ta' dawn id-dellijiet. Għandek kwantità kbira ta' dellijiet, però xorta waħda dak id-dellijiet il-koll flimkien jibqgħu bla sustanza, vera? Kollok timmaġina kienu dawn il-sakrifiċċju kienu biss ombra, kienu biss ħjiel ċkejken ta' x'kellu jagħmel Alla fil-futur. Tajjeb kienu jagħtu idea tal-forma reali. U allura il-patt il-qadim nistgħu ngħidu li kien qisu album ta' stampi illi jagħtina r-realtà kbira, ir-realtà essenzjali li kellha tidher fi Kristu Ġesu. Tajjeb niftakru li Ġwan il-Battista mill-ewwel għarfu meta Ġesu mar biex jitgħammet minnu li n-nies qalilhom dan huwa l-ħaruf tal-Alla. Araw kemm sakrifiċċji saru issa Alla nnifsu. Qabel in-nies kienu jresqu l-annimali. Tajjeb imissa wasal il-punt fejn Alla ta' il-ħaruf tiegħu. Il-ħaruf illi attwalment u realment inneħħi id-dnub tad-dinja. Għalhekk l-Apostlu Pawlu wkoll fl-ittra l-Kolossin jgħid xi ħaġa simili. Jgħidilna li m'għandna nħallu lil ħadd jiġġudikakom inkwantu ikel u xorb jew rigward festa reliġjuża jew ċelebrazzjoni ta' qamar ġdid u sibtijiet. Dan m'għaddix nagħmluhom aħna mhux vera. U ma naħallu lil ħadd li jiġġudikana u jgħidilna qegħdin tagħmlu ħalle. Qegħdin fil-Bibja fit-Testament il-Qadim, is-sibtijiet u l-festi reliġjużi aħna ma nosservawx festi. Laqas nagħmlu offerti ta' annimali, tajjeb, għaliex? Għax Pawlu jkompli jgħid dawn huma sempliċement del tal-ħwejjeġ li kellhom jiġu imma is-sustanza tinsab fi Kristu. U għalhekk il-maturità tagħna tajjeb inkunu qegħdin nurwa jekk aħna għandna pjaċir b'Sidna Ġesu Kristu u l-fidi tagħna tistrieħ biss fih. Tajjeb dawk il-sakrifiċċji ta' bilħaq penġew xi ħaġa reali. Meta konna żgħar niftakar kien qatt ad-dawl, sikwit dakinhar. U allura konna nġibu torċ u konna noqogħdu nagħmlu f'kamra mudlama, pereżempju din tixel it-torċ hawnhekk u mal-ħajt tiġi qisha papra. U mbagħad għandek qisu barri. Inti qed tara xi ħaġa mal-ħajt, però sostanzjal tmur taqbad ma tara xejn. Il-sakrifiċċji tal-antik hekk kienu. Tajjeb kienu qegħdin jagħtu idea tajjeb jagħtuna qisu ritratt tal-Kalvarju qabel ma l-Kalvarju ġara, qabel ma seħħ il-Kalvarju. U hija ta' bilħaq impressjonanti kif anke mill-bidu niftakru lill-Abram Alla qallu qabad lill-ibnek l-għażiż li inti tħobb u mur offrih bħala sakrifiċċju, l-għada fil-għodu Abram hekk għamel. Però fil-mument meta kien se joqtlu, u kien joqtlu għax kien jemmen li anke jekk joqtlu Alla kien ħajmu bell-imwiet. Il-Bibja tispjega ħiena din. Però mbagħad Abram refa' għajnejh u ħares u ra warajh bodbot maqbut minn qrunu fil-frijej u Abram mar u ħal il-bodbot u offrih bħala offerta maħruqa flok ibnu. L-idea tas-sakrifiċċji kienet illi qegħdin joffru xi ħaġa minn flok il-midneb. Flok ma jmut il-midneb u din hija l-idea kollha, din hija r-realtà tal-Kalvarju. Fil-Kalvarju Kristu miet minn flok il-midnbin. Minn flok daw kollha li xi darba oħra matul ħajjithom jersqu leh jirrikorru għandu b'fidi ġenwina u jiddependu fuqu għal maħfra tad-dnubiet. Abram offrih bħala offerta minn flok ibnu u Abram semma dak il-post Jahwe Jire bħalma għadhom jgħidu li sallum fil-muntanja tal-Mulej ikun provdut.
l-istudjużi jgħidulna li fejn kien ħajoffrih kien propjament l-Lord tal-Kalvarju qrib ħafna. U Abraham semma l-post Jahwe jipprovdi. Jahwe jipprovdi. U hekk infatti ġara. U allura dawn il-sakrifiċċji fihom infushom ma kinux qed jaqalgħu il-maħfra. Alla ħafirlu lil David meta dineb. Ħafirlu għaliex? Għaliex Alla li huwa etern li ma jgħix fi żmien bħalna, nkejlu żmien bil-snin, għala kien Alla kien diġà qal illi l-ibnu Ġesu Kristu kien il-ħaruf maqtul minn qabel ma bdiet id-dinja. Fil-ħsieb t'Alla dak is-sakrifiċċju kien tant determinat u tant fiss u tant deċiż li Alla raħ bħala fatt qudiemu. U allura għalhekk ħafar il-Abraham, ħafar il-David, ħafar in-nies illi kienu jgħixu qabel ma seħħ is-sakrifiċċju reali ta' Kristu. U aħna l-istess mingħajr ma rajna l-ispettaklu tal-Kalvarju nħarsu lura u hemmhekk insibu ta' bilħa il-rimedju għal-ruħ tagħna. Allura fihom infushom irridu ngħidu li dawk is-sakrifiċċji ma setawx ineħħu d-nubiet. Ma setawx ineħħu d-nubiet Alla ħafer appuntu għax kien jaf illi il-propizjazzjoni, ġifieri is-sakrifiċċju illi iwarrab l-għada b'Alla minn fuqna u Alla jkun kapaċi jilqana fil-favur tiegħu kien propjament se jseħħ fuq il-Kalvarju. L-annimali fihom infushom qatt ma neħħew d-nubiet. Vers ngħidilna altrimenti ma kinux jedew milli jkunu offruti minħabba li l-qejjemin la darba huma purifikati ma kienx ikollhom iżjed kuxjenza tad-nubiet, iżda fihom hemm tifkira kull sena tad-nubiet. Kien jasab pereżempju il-festa l-kbira tagħhom il-Jom Kippur, festa solenni fejn il-poplu kien ikollu isum, tajjeb u hemmhekk kull darba qed jiftakru il-nubiet għadhom hemmhekk. Dawk il-sakrifiċċji kun qegħdin fakru illi id-nubiet għadhom hemmhekk. Għax huwa possibbli li d-dem tal-barrin u tal-bdaba tineħħi id-nubiet. Dan bħal meta il-tabib jordnarek il-mistura jkollok il-flissjoni jew fenna fjena. Kull darba inti tiftaħ il-flixkun tal-mistura u tferra fuq il-marfa u tieħu l-mistura, inti fik innifsek xtajt. Għadni marit. L-għada taġi tieħu l-mistura għala għax għadek marit. L-għada taġi tieħu l-mistura għala għax għadek marit. Xi ħaġa li repetuta ifisser li mhix tilħaq l-għan tagħha. Is-sakrifiċċji repetuti xorta waħda ma kinux jilħqu l-għan tagħhom. U l-profeti fl-Antik ukoll taw ħjiel ta' dan, ovvjament. Mikea, pereżempju. Mikea huwa l-profeta li ħabbar fejn kellu jitwieled il-Messija f'Betlehem. Dal-istess profeta jgħidilna f'kapitlu 6 tal-Ktieb tiegħu vers 6 biex nersaq quddiem il-mulej jew b'xiex nersaq quddiem il-mulej u mmielu quddiem Alla l-ogħla. Nersaq lejh b'offerti maħruqa bil-oġġiela ta' sena, jogħġbuh il-mulej l-eluf ta' bdabat jew l-għaxriet ta' eluf ta' gliegel ta' żejt. X'inhi t-tweġiba? It-tweġiba ovvjament le ma jogħġbuhx. Alla rrid xi ħaġa aħjar minn hekk. Dawk is-sakrifiċċji faċilment setgħu jsiru xi ħaġa esterna. Kif infatti ġara? Il-poplu kien qed jersaq bl-offerti tiegħu u xorta jibqa' jidneb, ma kienx hemm indiema. Mentri ara x'qal David fis-Salm illi smajtu dalgħodu Salm 51 vers 17. Is-sakrifiċċji li Alla is-sakrifiċċji lil Alla huma spiritu niedem. Aħjar minn milli toqtol ħaruf is-sakrifiċċju li joġob il-Alla huwa spiritu niedem qalb maqsuma u sobienu Alla int ma twarrabiex. U dak toqgħod ukoll għalina fis-sens li is-sakrifiċċju tal-Kalvarju kif joqgħod għalina jekk maħniex niedma, jekk aħna ma rrikorrejniex lejn Kristu, jekk aħna ma tlabniex ħniena, jekk aħna ma morniex għandu. Għalhekk importanti li nżommu dan f'moħħna. Ngħaddu issa biex allura nammiraw il-sakrifiċċju ta' Kristu. Sakrifiċċju vera ta' Kristu li huwa effettiv. B'kuntrast tal dawk l-eluf ta' sakrifiċċji
Is-sakrifiċċju wieħed ta' Kristu huwa effettiv. Ħansemmi 7 superioritajiet, 7 modi kif is-sakrifiċċju ta' Kristu huwa bil-qabda infinitament aħjar minn dawk is-sakrifiċċji. L-ewwel nett, is-sakrifiċċju ta' Kristu irrifletta r-rieda eterna tal-Alla. Alla mill-bidu nett kien jaf li dik hija l-volontà tiegħi, li jkun hemm sakrifiċċju wieħed. Allura, mela għalfejn ġraw dak is-sakrifiċċju u għalfejn Alla ordnhom, Wistin ta' Eppona jgħidilna illi il-Testament il-ġdid huwa moħbi fl-Antik. U l-Antik jisu iħabbar il-ġdid. Jikkomplementaw il-xulxin dak li huwa forsi oskur u mhux ċar fit-Testament il-qadim, fit-Testament il-ġdid imbagħad jiftaħ. Meta għandek in-nwara ta' warda ta' hija magħluqa, però mbagħad dik in-nwara tiftaħ fil-milja tagħha. U allura hawnhekk għandna ddikjarat li r-rieda tal-Alla kienet illi Alla jagħti lill-ibnu. Jagħti lill-ibnu bħala s-sakrifiċċju vera. Vers 5. Għaldaqstant u dieħel fid-dinja jgħid Ġesu qed jgħid hawnhekk sakrifiċċju u offerta ma xtaqx. Imma ġisem ippreparajtli debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-nubiet ma kinux jogħġbuk. Kemm il-darba Alla qal permezz ta' Iżajija u profeti oħra. Tirfsux iżjed l-btieħi tiegħi. Idejkom ċabsin bid-dem, għandkom il-mibed, għandkom il-ġelożija kontra xulxin. Lill-arma mintomx tgħinuha, lill-orfli mintomx tissollevawh. Għalfejn tiġu qudiemi bl-offerti tagħkom. U allura Alla finalment ma xtaqhomx dal-affarijiet. Ma Ġesu jgħidlu mbagħad jiena qed ara ġejt. Fir-roll tal-ktieb, il-kotba fl-Antik kienu jkunu scrollijiet li jinfetħu, tajjeb. Fir-roll tal-ktieb huwa miktub dwari ġejt biex nagħmel il-volontà tiegħek Alla. Ġesu ġie biex jagħmel ir-rieda ta' Alla. Kif infatti kien hemm imħabbar anke f'Iżajija il-tħabbira fenomenali ta' Iżajija 53 vers 4 tassew u referenza diretta għal Ġesu Kristu u refa l-mar tagħna u tabba bl-ġieħ tagħna u aħna ħsibnieh mill-qut, midrub minn Alla u miljat u kien miġruħ minħabba ħtijietna, misħu minħabba l-ħażen tagħna, il-kastik li biħanna slim kien fuqu. Araw il-sostituzzjoni, flok ma l-kastiga lilna midinbin, il-kastiga lill-ibnu. Palma Abram għaraf minn ħafna sekli ta' snin qabel. Offra l-bodbod minn flok ibnu. Ekku kol hawnhekk Iżajja qed jgħid illi il-kastik li biħanna slim kien fuqu u bil-flagellazzjoni tiegħu aħna fiqna. Aktar tard però fl-istess profezija, vers 10 jgħid illi kien il-mulej illi oġbu jisħu. Il-passjoni ta' Sien Ġesu Kristu ma kienx kombinazzjoni. Jew għax qabdu il-lut, jew maħabba li Pilatu kien dajjef politikament, xemm minn dan. Kien il-pjan etern tal-Alla illi seħ. Oġbu lill-mulej illi jisħu jmardu. Dik kienet ir-rieda tal-Alla. It-tieni superjorità tal-sakrifiċċju ta' Kristu kien il-fatt li ħa post is-sistema antika u issa skaduta. Xi ħaġa skaduta anke tara ħatiftaħ xi pakkett ħalib jew xi pakkett gallettini jew ħaġa li nagħmlu llum il-ġurnata bil-fissa naraw skaduta. Jekk skaduta ma toħċ għalina. Għax vera. Dawk il-sakrifiċċji m'għadhomx isiru appuntu għax intlaħaq lan tagħhom. Vers 8 jgħidilna, l-ewwel jgħid sakrifiċċji offerti u debħiet maħruqa u sakrifiċċji għad-nubiet ma xtaqx u lanqas kienu jogħġbuk. Li huma fruti skont il-liġa, kien hemm żmien meta Alla esiġihom milli jsiru. Imma mbagħad qal ara, ġejt sabiex nagħmel ir-rieda tiegħek. U allura ineħħi jew jabolixxi, iwarrab, jannulla l-ewwel patt sabiex jistabbilixxi t-tieni. Minħabba f'hekk, allura il-liġi ċerimonjali llum ma nsegwuhiex. Aħna ngħidu li nemmnu fil-Bibja kollha u hekk għandu jkun u xejn li fil-Bibja, però hemm ħafna affarijiet fil-Bibja li huma kmandati li ma nagħmluhomx, mhux kapriċċjożament. Tajjeb, fit-Testament Qadim hemm 7
festi matul is-sena li ma nagħmluhomx, tajjeb, lejt, il-tabernakli, l-azmi, il-Jom Kippur, tajjeb, trumbetti, hemm 7 festi. Alla kmandhom ma nagħmluhomx. Tajjeb, hemm id-dieta, x'tiekol ma tikolx. Forsi kien totta għalina xi wħud minna li kull ma jaraw għajnina rridu nikluh. Però hemm ħafna affarijiet, tajjeb, li aħna nsejħulhom il-liġi ċerimonjali. Illum ma segwux. Għaliex? Għaliex il-patt ġdid li Ġesu stabbilixxa jieħu post dik is-sistema antika u llum skaduta. It-tielet superjorità tas-sakrifiċċju ta' Kristu hija din. Is-sakrifiċċju tiegħu iqaddes lill-fidili. Iqaddes lil dawk li jemmnu fih vers 10. B'din il-volontà aħna imqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba dejjem. Alla iqaddisna lejn xiġifiet qaddes, Alla jisseparana lejn nifsu. Jarafna bħala tiegħu, iwarrabna mill-bqija tan-nies u jarafna bħala tiegħu din is-santifikazzjoni sejħula, din il-taqdis, tajjeb, hija darba fil-bidu ta' ħajja Kristjana Alla iwarrabna għalih innifsu. U allura dik il-taqdis la tola u lanqas tinżel, ma tvarjax. Alla jarafna, Alla jisseparana għalih innifsu. Ovvjament fil-mixja tagħna hemm min huwa aktar dedikat għal Kristu, aktar ubbidjenti lejh, nifhmuha din. Dik hija il-qdusija prattika. Tajjeb li aħna dejjem iridu nimmiraw biex navvanzaw fiha. Ir-raba' superjorità tas-sakrifiċċju ta' Kristu huwa li bih id-dnub tagħna u ngħid dnub ġifieri il-massa sħiħa tad-dnubiet tagħna hija issa imneħħija definittivament u deċiżivament. Vers 11 jgħidilna li kull saċerdot levitiċi ovvjament, bil-wieqfa ta' kuljum jaqdi u joffri sikwit issa sakrifiċċji li ma jistgħu qatt ineħħu d-dnubiet, imma dan wara li joffra sakrifiċċju wieħed għad-dnubiet għal dejjem poġġa fuq l-emenija talla. Is-sakrifiċċju ta' Kristu attwalment ineħħi d-dnub. Hemm ħafna kontrasti hawnhekk. Qed isemmi ħafna qassisin illi dik l-ordni ta' qassisin issa skadiet. Alla abolixxa dak is-saċerdozju u aħna nemmnu li ma waqqafx ieħor għaliex issa il-qassis li attwalment ineħħi d-dnub huwa Ġesu Kristu. Ħafna qassisin kontra qassis wieħed. Dari kien ministeru kontinwu, ħin kollu għaddejjin minn ġurnata għall-oħra, minn sena għall-oħra. Issa dak il-ministeru li għalanna l-maħfra huwa komplut. Mhux taf xejn Ġesu, preċiżament qabel ma rad ruħu jgħid kollox mitmum, tetelestaj, kompluta. Il-fidwa hija kompluta, hija lesta. Dari kien hemm liturġija ineffettiva immissa s-sakrifiċċju huwa wieħed effettiv. Dar il-qassisin kienu ħin kollu bil-wieqfa, ħin kollu għaddejjin, issa il-qassis il-kbir tagħna jinsab bil-qiegħda fuq l-eminija Alla wara huwa mill-qoħ wara qed jarfu li temm il-missjoni tiegħu b'suċċess. Dari d-dnub kien infakkar issa d-dnub huwa ikkanċellat. X'differenza enormi x'vera. Il-kuxjenza tagħna kif kapaċi issa tistrieħ għal dawk li ovvjament iħarsu lejn Kristu bħala t-tama tagħhom jarfu fih illi bieħu permezz tiegħu il-maħfra ta' Alla hija realtà għalina. Jien kapaċi ngħid Alla ħafirli darba għal dejjem. Superjorità oħra ovvjament hija l-fatt li Kristu b'mewtu eret l-edewwa. Aħna n-nies dakinhar ħasbu l-Fariżej u l-bqija ħasbu li issa ħlista minnu, tilnieh. Però ovvjament ma kienx hemm minn dan. Bil-mewt tiegħu Kristu eret l-edewwa. U x'edewwa huma? Anke il-potenzi ta' dlam, Satana, l-anġli ħżiena, kull oppożizzjoni Kristu għad jeliba. Għalhekk jgħidilna tħallux qalbkom tkun iddisturbata. U lanqas itbeżza għax jien elibt id-dinja. U dawk li huma miegħu huma vittorjużi miegħu.
Għalhekk l-Apostlu Pawlu fil-Kolossin 2, vers 14, jgħidilna illi Alla ikkanċella r-rekordju ta' dejn kontrina. Wow! Alla kkanċella permezz għandek kont, u dal-kont huwa grav, huwa kont oħxon. Tajjeb? U il-min għandek tagħtih dan il-kont, tajjeb, jgħidlek għatijulek il-kont. U jingassaħ u jikteb fuq u paid in full. Il-sakrifiċu Kristu dak li għalanna. Il-rekordju ta' dejn kontrina li konsisti fl-ordinanzi il-fatt li aħna Alla tagħna l-liġi ma bdejniex, dak il-rekordju Alla warbu minn nofs billi samru mas-salib. Wara li żarma il-ħakkiema u l-awtoritajiet għamel spettaklu pubbliku bihom billi trionfa fuqhom bih. Kristu jeleb l-edewwa tagħna. Superjorità oħra hija illi bis-sakrifiċċju tiegħu Kristu jagħmilna preżentabbli quddiem missieru. Jagħmilna preżentabbli quddiem missieru. Fil-pritka tiegħu fuq il-muntanja Ġesu jgħid illi tassew ngħidilkom illi jekk l-għajxin ġust tagħkom ma jkunx aqwa minn tal-iskribu l-Fariżej, b'ebda mod ma titlu fis-salt ta' smawiet. U dik xi ħaġa li n-nies li semgħu dakinhar naħseb jiena inħasdu. Għax l-iskribu l-Fariżej kienu l-krema tal-krema tas-soċjetà dakinhar. Nħobbu ngħajruhom fuq dak Fariżew, kien hemm ċerta ipokrizija. Imma inkwantu reliġjożità u osservanza tal-liġi, l-Fariżej kienu top notch. Isumu darbtejn fil-ġimgħa u jagħtu lexur, eċetera, eċetera. Ovvjament kienu jagħmluha mhux mill-qalb, però ħafna minnhom għall-inqas. Ġesu jgħidilna li l-imġiba morali tagħna tkun aħjar minn tagħhom. U anzi jagħmilha aktar vivida f'kapitlu 5 ta' Mattew vers 48 fejn jgħidilna kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-smew huwa perfett. U għajduli min minna kapaċi fina nfusna nkunu perfetti. Min? Kunu mel intom perfetti bħalma missierkom fis-smew huwa perfett. Altrimenti ma nitlux fis-saltna tiegħu. Is-soluzzjoni hija hawnhekk. Kristu bis-sakrifiċċju tiegħu jagħmilna preżentabbli, il-bisna l-abjad. B'offerta waħda ipperfezzjona għal dejjem lil dawk li qed jitqazzu. Vers 14. B'offerta waħda. Offerta waħda. Offerta ta' valur infinit. Offerta li tkopri il-fallimenti kollha, id-dnubiet l-legalitajiet li għamilna, tkoprihom kollha. Mewtu wkoll twetta il-weda ta' paċ ġdid. L-aħħar superjorità li rridu nqisu llum. Il-mewt ta' Kristu twetta il-weda li Alla kien ta' permezz ta' Ġeremija sekla ta' snin qabel, fejn qalilhom li jiena qatt nagħmel paċ ġdid magħkom. L-Ispiritu Santu jixdilna wkoll, vers 15. Għax wara li kien qal dan huwa l-patt li se nagħmel magħhom wara dawk li jiem jgħid is-sit. Inqiegħed il-liġijiet tiegħi fuq qlubhom u fuq moħħhom se niktibhom. Imbagħad jissokta jgħid u d-dnubiet tagħhom u l-legalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom iżjed. Meta li jitkellem hekk, tajjeb Alla li huwa omnixjenti u la jinsa u lanqas jitgħallem, meta jgħid hawnhekk li żgur ma niftakarhomx aktar, qed jgħidilna li ċertament huma kkanċellati darba għal dejjem, definittivament. Dan huwa dinja l-barka kbira, il-barka prinċipali tat-Testament ġdid li nistgħu ngawdu maħfra sħiħa minn għand Alla. Il-maħfra, il-barka kbira tal-patt mhux vera. Hija permanenti, nista' ngħid li hija tiegħi għaż-żmien u l-eternità għaliex għax is-sakrifiċċju ta' Kristu kien wieħed permanenti. Seħħ nistgħu nħarsu lura għandna evanġeli li jikkonfermaw x'ġara dakinhar. Sakrifiċċju darba għal dejjem, sakrifiċċju storiku li minħabba fih Alla kapaċi jitratta issa magħna skont il-ħniena tiegħu, skont it-tjieba u l-grazzja tiegħu. Issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx iżjed offerta għad-dnubiet. X'konklużjoni tremenda qed jasal għalija dan l-awtur tagħna.
Nfakkarkom illi l-qarrija tiegħu kienu qegħdin jitħajru jeġgħu morru lura lejn il-Ġudajiżmu, lejn is-sakrifiċċji tal-antik. U qed jgħidilhom li isma' araw kemm huwa effettiv, araw x'suffiċenza fih is-sakrifiċċju ta' Kristu. U allura issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn m'hemmx iżjed offerta għad-nubiet. U din hija importantissima. La offerta personali, la jien ma nista' mpatti għad-nubieti kif jaħsbu ħafna nies, kif kont naħseb jien fl-aħħar mill-aħħar. Kont naħseb jiena li nista' impatti għad-nubieti. Nirċievi aħna konna ngħidu t-tewba u nagħmel ċertu eżerċizzji jew skont kif kan jikmandani l-saċerdot biex impatti għad-nubieti. Dik hija idea anti-biblika. Idea illi bija maħniex qegħdin napprezzaw l-effettività tas-sakrifiċċju ta' Kristu. Allura la offerta personali u lanqas waħda saċerdotali li hija wkoll żball komuni ħafna fil-Kristjaniżmu llum, permettuli ħankun daqsxejn kontroversjali. Mhux għax inħobb inkun kontroversjali, jew nħobb ma naqbilx ma' ħadd ieħor. Però sempliċement biex nitgħalmu flimkien, biex aħna nkunu nafu fiex ninsabu u għalfejn hemm din differenzi, għalfejn hemm l-Evanġeliċi u l-Kattoliċi. Għaliex ma naqgħodux kollha flimkien u nilqgħu xulxin bħala aħwa. X'inhuma d-differenzi fl-aħħar mill-aħħar? Hemm ħafna differenzi. Jiena ġiet ikkonsultajt mal-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika, dak li tipuh Sean Isfar, li huwa t-tagħlim uffiċjali tal-Knisja Kattolika. Ġifieri mhux mort għand Dumbert u għallek xi ħaġa li jgħidlek Dumbert mhux bil-fors huwa dak li jgħidlek tgħidlek il-Knisja Kattolika. Però f'dan il-katekiżmu il-kbir, katekiżmu tal-Knisja Kattolika, għandek għandna tagħlim uffiċjali. Dak li kull Kattoliku suppost jemmen. U allura jiena nħobb immur f'rasilajn biex żgur ma nawwiċċ il-fatti. Tajjeb għal gwadan ta' kulħadd. Paragrafu 129 jgħidilna li l-Knisja tgħallem li għal dawk li jemnu s-sagramenti tal-Patt il-ġdid huma meħtieġa għas-salvazzjoni. Knisja tgħallem 7 sagramenti u qed huma meħtieġa għall-salvazzjoni. Jien hawnhekk skont dal-pass li qrajt illum dak li huwa meħtieġ għas-salvazzjoni huwa s-sakrifiċċju ta' Kristu. Li seħħ storikament darba għal dejjem, ħapax, darba għal dejjem, li ma jistax jiġi repetut, ma jistax jiġi imġeddet, infakkar, ċertament infakkar. U għandna niftakar għaliex huwa il-fus tal-ħajja tal-mixja tagħna mal-mulej vera. Paragrafu 1.323 mbagħad jgħid il-feddej tagħna waqqaf is-sakrifiċċju Ewkaristiku biex ikompli s-sakrifiċċju tiegħu tas-salib tul iż-żminijiet sa ma jerġa' jiġi. L-Ewkaristija imbagħad jgħidilna paragrafu 1.414. L-Ewkaristija bħala sakrifiċċju jew ukoll offerta ta' tpattija għad-nubiet tal-ħajjin u l-mejtin. Jeħtieġ li nikkonsidraw sew dawn il-dikjarazzjonijiet. L-Ewkaristija li sseħħ fil-quddiesa jew ukoll offerta ta' tpattija għad-nubiet. L-idea hi li Kristu miet fuq il-Kalvarju, però dak is-sakrifiċċju ma jgħodx, ma jiswi li xejn jekk jiena ma nġeddux. Il-kelma dari kienu jħobbu jiġi ripetut, ma m'għadhomx jużawha dik. M'għadhomx jużawha. Issa imġeddet. Ġifieri jekk jiena pereżempju għandi tesserat ma' xi każin tajjeb, u allura għandi il-tessera, jekk ma nġeddidix fl-aħħar tas-sena nibqa' membru f'dak il-każin? Le. Tajjeb, l-idea il-Kalvarju, dak seħħ il-Kalvarju se ngawdi minnu jekk nipparteċipa fit-tiġdid tiegħu illi seħħ fil-quddiesa. U allura naħseb nibdew narfu kemm ta' bilħaq il-riforma protestanta kien hemm post għalija. Mhux vera, kien hemm post għalija. Ma nis sempliċement tfal imqarbin li fettlinna insabtu saqajna u naqalaw tilwima. Hemm raġuni qawwija għala ġara dak li ġara. Meta l-iskrittura ħarġet għad-dawl fis-seklu 16, it-tagħlim tagħha kien wieħed unmistakable. Ma tistax
Jien niftakar meta kelli 20-21 sena, kont ktibt il-dawn il-barranin u għattilhom sa fil-pożizzjoni tiegħi jiena nemmen, jiena salvat, jiena għandi l-maħfra, nemmina din. X'ħan nagħmel? Ħankompli mmur l-quddies? U kienu kitbuli m'għandix għalfejn ntawluha aqra litra l-Ebrej minn kapitlu 6 sa 10. Daqshekk biss kitbuli. U qrajta u għadt x'waħda din hija tant ċara. Hija tant laqtitni bħal balla f'nofs moħħi. Ila għaliex dik l-enfasi li s-sakrifiċċju ta' Kristu sar darba għal dejjem, mhuwiex repetut, mhuwiex imġedded. Il-Katekizmu ta' Heidelberg illi ħareġ għal-ħabta tal-assedju l-bej biex intikom idea, katekizmu antik li għadu jintuża sal-lum. Għandu mistoqsija kontroversjali, l-unika mistoqsija kontroversjali hija numru 80, fejdilna x'differenza hemm bejn sim il-ħobs li se niċċelebraw dal-għodu u l-quddiesa. X'differenza hemm? Naqrakom it-tweġiba. L-ikra tal-mulej tixdilna li ngawdu l-maħfra sħiħa tad-dubietna bis-sakrifiċċju wieħed ta' Ġesu Kristu li hu nnifsu temm fuq is-salib darba għal dejjem. Tiddikjaralna wkoll li l-Ispiritu Santu laqqamna fi Kristu li b'ġismu bħalissa jinsab fuq l-eminja tal-missier fejn iridna nqimuh. Imma l-quddiesa tgħallem li l-ħajjin u l-mejtin m'għandhomx dnubietom maħfura bit-tbatijiet ta' Kristu. Jekk kemm il-darba Kristu ma jibqax ta' kuljum ikun offrut għalihom bil-qasesin. Tgħallem ukoll li Kristu hu korporalment preżenti taħt l-ispeċi ta' ħobs u mbit u allura għandu jkun meqjum hemmhekk. Mela, il-quddiesa bażikament mixejn ħlief ċaħda tas-sakrifiċċju wieħed u l-passjoni ta' Ġesu Kristu. Huwa kliem aħraġ dan? La, huwa kliem veru. Huwa kliem veru. Meta tqabbel il-teoloġija tal-Knisja Kattolika illum ma x'tagħlem il-Bibbja toħroġ din l-avarija qawwija. Meta inti tgħid li l-Kalvarju ma joqgħodx jekk kemm il-darba ma ġġeddux, meta l-Bibbja mhux talli ma semmi xejn dwar dan, talli tiġħad il-fatt jew il-possibilità illi s-sakrifiċċju jista' jkun imġedded. Jekk ta' bilħaq għalana l-maħfra, anzi la darba għalana l-maħfra, fejn hemm il-maħfra ta' dawn, m'hemmx iżjed offerti għad-nubiet. Vers 18. Il-lingwa tiftijem, il-lingwa jqawwija, m'hemmx iżjed offerti għad-nubiet. U allura aħna m'ħanniex qed nipprotestaw fuq ħmerija. Ma qegħdin nipprotestaw fuq il-qalba u l-qofol tal-fidi tagħna. Paragrafu 134 tal-Katekizmu jgħid l-Ewkaristija hija l-għajn u l-quċċata tal-ħajja nisranija kollha. Kollha. Għax ovvjament mingħajr ma tieħu semm bitqarbin it-tagħlim huwa ċaru tont, ma tistax issalva. Ma tistax issalva. Pożizzjoni tagħna hija dak li kemm il-darba nkantaw flimkien. Fuq salib ġie imwettaq il-patt ġdid. Permezz tal-medjatur kont jien meħlus għaliex afdajt fih lajt għana ta' ġid għaliex ħallas hu b'demmu prezzjuż. Ħallas. Mhux qiegħed ħallas minn sena għall-oħra. Bil-mod il-mod. Ħallas. Hija xi ħaġa li ġrat. Hija xi ħaġa li allura nistgħu ngawdu. Aħna ngħidu jiena naf li maħfur. Mhux għax impreżuntus, ma il-Bibbja hekk tistedinni nagħmel. Li nserraħ fuq il-sakrifiċċju ta' Kristu u nżommu bħala l-uniku jett tiegħi għall-ġenna, l-uniku jett tiegħi għall-ġenna, xejn iżjed. Mentri l-Kattoliku ovvjament b'dak it-tagħlim ma jistax jgħid illi għandu dnubietu maħfura. Għaliex irid ikompli jipparteċipa fis-sagramenti sal-aħħar, irid ikompli jieħu semm il-quddiesa, irid ikompli jitqarben u allura l-inċertezza bil-fors tirriżulta. Ġesu ħallas u b'demmu prezzjuż. Jalla l-kol kemm aħna naslu biex kif għadna fil-bidu il-qalb tagħna tistrieħ hemmhekk. Li ħarsu l-Kalvarju, Pawlu l-Galatin qalilhom ja Galatin boloħ, min saħħarkom biex ma tobtux il-verità? Lilkom l-qudiem għalejkom Kristu kien impenġi msallab. Pawlu maħref il-Galazja u il-messaġġ tiegħu kien wieħed dejjem l-istess.
Dejjem jiena determinajt li ma nxandar xejn lilkom ħlief il-Ġesu u lilu msallab. Għax hemmhekk hija t-tama tagħna. U hemmhekk nistgħu naslu biex onestament ngħidu dubieti huma maħfura, huma kkanċellati. U allura għandi l-kwalifika meħtieġa għall-ġenna. Ġesu li ħabna tant, x'ħad tkun ir-respons tagħna li ħobbuh. Li nsiru tix-xibli tiegħu, illi nfittxu li nonorawh fil-ħajja tagħna. Li nsiru nixbħuh. Jekk hu ħafrinna ejjew naħfru l xulxin. Jekk hu ħabna ejjew nħobbu l-xulxin. Dan huwa l-Vanġelu fil-qofol tiegħu li jirriżulta f'ħajja allura mbagħad qattisa, ħajja li toġob il-Alla, ħajja li tfittex li tagħtih unur u glorja. Fil-waqt li ma nikklejmjaw ebda mertu għalina nfusna għax qed nistrieħu biss fuq il-ħaruf tagħna li neħkit nub tad-dinja. Amen.